jinsab mejjed fid-dar tiegħu l-ħadd fil-għoldu l-eks imħallef Raymond Pace. Minnu fih bdew investigazzjonijiet min-naħa tal-Pulizija kif jidher li ma kienx hemm l-involviment ta' terzi persuni fil-mewt ta' Raymond Pace. L-aħbar tal-mewt tal-eks imħallef Raymond Pace ħasdet ix-xena politika f'pajjiżna. L-isem tal-imħallef Raymond Pace ħareġ bi prominenza fl-aħbarijiet f'Diċembru li għadda, kien fit-13 tal-istess xahar, meta tressa l-qorti mixli li talab jew ofra flus biex jagħmel xi ħaġa li suppost jara li ma tiġrix. Dakinhar għal kien fil-qorti huwa wieġeb li mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontra tiegħu il-Maġistrat Audrey D'Amico li ma kienx laqgħet it-talba l-liberta proviżorja. L-imħallef Raymond Pace kellu 54 sena. Huwa kien anke juħur wol ta' aġent prim imħallef kull meta il-prim imħallef kien ikun indispost. L-imħallef Raymond Pace kien miżewweġ. U kellu 3 tfal.